Tlesta rapport dwar proposta għal żvilupp ta' jott marina u villaġġ turistiku f'ħondoq ir-Rummien u dan jirrakkomanda li l-permess mitlub ikun irrifjutat. Ir-rapport ta' ftit aktar minn 40 paġna jagħti tama ġdida lil bosta residenti għalin li għal 14-il sena opponew dan il-proġett. Proġett il-deċiżjoni finali tiegħu mistennija tittieħed fit-23 ta' Ġunju. Ir-rapport isemmi 6 punti li fuqhom dan l-iżvilupp għandu jkun irrifjutat. L-iżvilupp proposti konsisti fi żvilupp urban dens f'żona mal-kosta u għaldaqstant imur kontra l-prinċipji tal-pjan strateġiku għall-ambjent u l-iżvilupp. L-iżvilupp imur kontra l-viżjoni tal-ispedda l-Għawdex bħala gżira ekoloġika. L-iżvilupp imur kontra l-għanijiet tematiċi u rurali tal-istess sped dwar l-użu tal-art, fis-sens li dak propost mhux meqjus bħala leġittimu jew meħtieġ fiż-żona rurali. It-tip, id-daqs u d-densità tal-iżvilupp propost teċċedi l-interventi aċċettabbli skont il-pjan lokali għal Għawdex u Kemmuna, maħsuba biex jirriabilita ż-żona wara xogħol f'barrieri li sar fil-passat u biex tipprovdi l-faċilitajiet bażiċi fil-bajja. L-iżvilupp huwa inkompatibbli mal-karatteristiċi taż-żona u l-użu ta' ħondoq ir-Rummien u għaldaqstant imur kontra l-objettiv 3 tal-kosta tal-isped. Transport Malta toġġezzjona fid-dawli fil-fażijiet ta' kostruzzjoni u fl-operat, dak propost se jġenera volum għoli ta' vetturi li jkollu impatt sinifikanti u inaċċettabbli fin-netwerk ta' toroq u residenti tal-qala u għaldaqstant imur kontra l-prinċipji ta' pjanar tajjeb. L-iżvilupp urban f'żona rurali tal-kosta mhuwiex aċċettabbli mill-perspettiva ambjentali hekk kif m'hemmx ġustifikazzjoni f'termini ta' titjib ambjentali jew għall-pubbliku. Dan ir-rapport nistel sens ta' mistrieħa residenti għalin li fl-2002 kienu votaw b'maġġoranza qawwija ta' 85% biex dan il-proġett ma jsirx. Mawan.com.mt Paul Buttigieg mill-moviment Ħarsien Ħondoq għal dawn is-snin kien fuq quddiem net ta' din il-kampanja sostna li fl-aħħar jittama li jistgħu iserħu rat